li dawni xewl fittexit l-ħin għaddej. Meta li l-ħat jarak ftit ħin għalina tnej. Jekk ma tistax ibat li messaġġ nifhimha s-sitwazzjoni, ipprova ġaħadni x'nibqa' nistenni. Ħarsa biss nkun tiegħek ittella' lil fuq minn il-art, issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart, ebda rabtiet ma jelbu tqal ilitna. Dak li tfisser għalija skull li ħadd ma jifhmu li fien, qalbi tfawwar fjamma li titħeġġeġ nirien, qatt ma nkun jien das meta nkunu bejnietna. Kull darba li tkun hawn ħefa kbira kontra l-ħin, jitwaħdu n-nifsijiet suritna melusi. Fuq spalti nħossu